Il-liġi li tipproteġi l-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea li tmexxiet il-qudiem u ġiet innegozjata mill-membru tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola issa tista' tibda tiġi implementata wara li ngħatat l-approvazzjoni finali u b'saħħitha mill-Parlament Ewropew. Net News ħal-kummenti tal-MEP Metsola ftit momenti wara l-vot fi Strasburgu. Sodisfazzjon kbir u unur għalija li liġi li naħseb din l-istituzzjoni ħadd ma kien jaħseb li ser ngħadduha għaddejniha fi żmien rekord. Liġi li taffettwa direttament lil Malta u li huwa unur ukoll li ngħatat fidejja bħala rappreżentanta Maltija fil-Parlament Ewropew biex inwasslu għal riżultati tanġibbli fil-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-liġi ġdida se tfisser żieda ta' 10,000 gwardji tal-kosta u l-frontieri Ewropej li se jassistu stati membri fuq numru ta' affarijiet b'mod speċjali fi żminijiet ta' kriżi ta' migrazzjoni kif ukoll biex jiġġieldu l-kriminalità bejn il-frontieri. Dawn l-10,000 persuni ser ikunu qed jitpoġġew fil-frontieri esterni biex aħna inkomplu ngawdu mill-libertà tal-moviment fih dan l-Unjoni Ewropea ħalli l-Maltin u l-Awċin ikunu jista' jmorru b'kull libertà lejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea imma fl-istess ħin inkunu siguri dwar minnu dieħel u minnu ħireġ. Waqt li kienet qed tindirizza l-Parlament Ewropew, Roberta Metsola spjegat kif Malta u Għawdex se jgawdu minn din il-liġi. Fl-eventwalità li niffaċċjaw kriżi oħra simili bħal dik li kellna fl-2015, l-istati membri li jinsabu fil-frontieri esterni bħal Malta u Għawdex jistgħu jitolbu li jiġu stazzjonati personal għal interventi rapidi fil-frontiera sabiex jirċievu għajnuna li tant ikollhom bżonn biex jindirizzaw is-sitwazzjoni. Ma' Net News l-MEP Metsola spjegat il-prinċipju li żammet matul in-negozjati. Aħna dejjem aħna ġusti ma' min għandu bżonn il-protezzjoni, aħna ibsin ma' min mhuwiex eliġibbli għal dik il-protezzjoni u aħna ħorox ma' min qed jabbuża mill-vulnerabbli. Fi Strasburgu l-MEP Metsola indirizzat ukoll konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-internu l-immigrazzjoni, Dimitris Avramopoulos. Let me start by expressing my warmest thanks to Roberta Metsola for her continuous and quintessential support of this very important file. In-negozjati dwar din il-liġi saru fi żmien rekord ta' 6 xhur.